Snow White u s-7 deputati hija l-pantomima li Bronx Productions bħalissa qed itellgħu għal dawn il-jiem tal-festi. Tul is-snin, il-karattri ta' Snow White u s-7 nani serqu l-qlub u l-immaġinazzjoni ta' bosta tfal. Il-pantomima ta' Bronx qed tittella fit-Teatru tal-Università. Għal din il-pantomima, Bronx ħasbu li flok is-7 nani ipoġġu l-7 deputati li żewġ naħat tal-Kamra. Kulħadd qal kemm ħadna gost, kemm tħaqna, eċetera, eċetera. Bħalma rajtu anke intom stess għandna cast naqra mhux ħażin, ġifieri, kostumi verament sbieħ, mużika tal-widna u nappella lil dawk li għadhom ma ġewx biex ma jħallux għall-aħħar biex jibbukjaw. Kull pantomima hija magħrufa l-element satiriku u l-parodija li toffri. Element ma jonqos f'kull pantomima u għall-karattru tad-dama ikun maħdum b'mod grottesku divertenti minn attur maskil. Sodisfazzjon kbir meta tara s-sala kulħadd ikompli miegħek, id-daħk tidħol aktar fil-karattru li qed ninterpreta bħala id-dama, karattru li qed nipprova ngħin il-Snow White mill-saħħara l-ħażina u finalment irnexxilna wkoll. Nħossni sodisfazzjon ħafna hekk xi nara l-udjenza tkompli magħna, anke l-kummenti għaliex kif spiċċajna kif rajt inti sew ħriġna mal-udjenza jieħdu ritratti magħna u xi ħaġa hekk inkun qed nistennija minn sena l-oħra. L-udjenza għandha rwol kruċjali fil-pantomima hekk kif tul is-serata dima taqafx tkanta u tiċċaqlaq mar-ritmi sbieħ tal-mużika. Il-pantomima hija mżejna bis-sfin u l-battuti spirtu pront ta' bejn il-karattri. Xi ħaġa oħra tipika fil-pantomima hija l-kontrast ta' bejn il-karattru tajjeb u dak ħażin. Din tal-aħħar Anġolina, ir-Reġina Sewda. Tisma' reazzjoni tagħhom, tisma' anke tfal jibbubjaw xi naqra, l-isbaħ mara u li hawn ma naħseb hawn kien hawn xi ħadd isbaħ minni għalihom. Esperjenza sabiħa ħafna u looking forward ħafna wkoll biex nagħmlu rappreżentazzjonijiet l-oħra wkoll. Din il-pantomima ser tibqa' għaddejja sal-ħadd 8 ta' Jannar.